Mill-pantomima għas-siġar, il-Ministru tal-Anzjani Ġotjen Abela kompla jispikka bil-kummenti mhux tas-soltu li qed jagħti il-Net News u wara li l-ġimgħa li għaddiet għalinna li żmien il-pantomini għadda, issa spiċċa ikellimna dwar is-siġar. Il-Partit Nazzjonalista għandu xi formula li jista' jħawwel xi siġar fejn jikbru n-nurses. Nixtieq li tgħidulna biha. Ġotjen Abela tana din it-tweġiba meta dan l-istazzjon saqsih dwar in-nuqqas kbir ta' infermiera fatt li ilha snin tisħaq dwar l-MUMN. Il-Ministru Abela min-naħa tiegħu għalinna l-amministrazzjoni ta' San Vincenz de Paul irnexxiela timpjega 77 infermier ġdid u li għalih dan in-numru huwa biżżejjed. L-amministrazzjoni ta' San Vincenz de Paul tul dan l-aħħar ftit ġimgħat irnexxiela timpjega 77 infermier ġdid. Naħseb li biżżejjed hemm dan in-numru? Jiena naħseb li huwa biżżejjed iva. Wara dan il-kumment, Net News għamel kuntatt ma' Paul Paċi, il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Wiebel, li deskriva din l-istqarrija bħala turija tan-nuqqas ta' esperjenza u rispett lejn l-infermiera min-naħa tal-Ministru. Il-fatt li l-Ministru jaħseb li 77 infermier u mhix biżżejjed biħsieb turi in-nuqqas ta' esperjenza u nuqqas ta' rispett li għandu lejn l-infermieri. Da mhux kwestjoni ta' x'jaħseb jew x'ma jaħsibx. Kieku kien Ministru tal-Affarijiet tiegħu kien hemmhekk hemm stabbiliti nurse to patient ratios madwar l-Ewropa kollha kemm għandhom ikunu l-infermieri ma' category 1 tal-anzjani. Da mhux obskurzjoni x'taħseb jew kif jaħsibgħu u mbagħad x'inhu kurrikulu qatt ma kien nies li m'għandux idea x'inhu nies għax infatti fl-inkjesta nies u carer għalih huma xorta. Mela kieku kien xi ħadd bl-affarijiet tiegħu hemm dokument jgħidulu nurse to patient ratio u jkun jaf li 77 infermier mhumiex biżżejjed. Paul Paċ qal li bin-numru ta' infermiera li l-pajjiż għandu bħalissa hemm bżonn immedjatament naraw dak li jeħtieġu l-isptarijiet tagħna. Pajjiżi oħra fl-Ewropa mhux jaħseb il-Ministru kif qed jirraġunaw għax jabxu b'dokumenti u leġislazzjonijiet. Li ħaġa li f'dal pajjiż qatt ma daħħal. Ġifieri jekk Ġotjen Abela qed ikun jaf kemm hemm suppost infermieri, aħna lesti ngħaddulu d-dokument ħajaqrah. James Aronellu, Net News.